Il Partit Național sta jemmen li l-uniku soluzzjoni għal problema tal-qatt i viżjoni dwar ix-xogħol. Anke mill-Oppożizzjoni sa mill-bidu ta' din il-Leġislatura, il-Partit Nazzjonal sta wera li tal-ħbiberija lill-Gvern biex titfassal strateġija dwar ix-xogħol. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel dak kollu li jista' sabiex Malta tkun aħjar. Iżda fl-ewwel sena tiegħu, Gvern Laburista ħadem għal tal-qalba biss, u fil-waqt li żdied il-qatt għal kważi 8,000 persuna mingħajr xogħol, tal-qalba nataw kuntratti skandalużi fil-Ministeri, entitajiet u istituzzjonijiet li l-Gvernu responsabbli għalihom. Din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista żvela l-ismijiet ta' 12 persuna li qabel Marzu 2003 kienu jaħdmu mal-Partit Laburista jew jagħtu servizzi lill-istess partit u li fil-ħames snin li ġejjin bejniethom se jdaħlu minn tal-inqas 3 miljun euro. Dawn huma l-ekskamp tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista Manuel Mikallef li nata karika fil-Waste Serv, l-eks ġurnalist tal-Partit Laburista Sharlon Guder li nata karika fis-Segretarjat ta' Jose Herrera. L-eks ġurnalista tal-Partit Laburista Mirjam Dalli, li nħatret konsulenta tal-Ministru Konrad Mizzi. L-eks uffiċjal tal-Partit Laburista Reja Zoppardi, li nħatar ambasċatur fil-Belġju. L-eks uffiċjal tal-Partit Laburista Aaron Farrugia, li nħatar kap eżekuttiv tal-Freeport. L-eks prezentatur tal-Partit Laburista Norman Hamilton, li nħatar ambasċatur fil-Renju Unit. L-eks kap eżekuttiv tal-Partit Laburista James Piscopo, li nħatar kap eżekuttiv ta' Transport Malta. L-eks konsulenta tal-Partit Laburista Marisa Mikallef, li nħatret ambasċatriċi fl-Istati Uniti. L-awtur tal-ktieb tal-kampanja elettorali ta' Joseph Muscat, Cyrus Engerer, li nata żewġ konsulenzi f'żewġ ministeri differenti. Il-chairman tal-Media Laburista Jason Mikallef, li nħatar chairman tal-V18. L-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jimmy Magro, li ħa kariga fil-Malt Enterprise. U l-eks prokuratur legali tal-Partit Laburista Peter Paul Zammit, li nħatar kummissarju tal-Pulizija. Gvern Laburista qed jagħmel katrijiet għal tal-qalba li ma jrendu xejn lit-taxpayer. Il-Malt Enterprise hi eżempju ċar ta' aġenzija li mtliet b'individwi appuntati politikament mingħajr sejħa, mhux għax għandhom kompetenza f'xogħolhom, iżda sempliċement għaliex huma tal-qalba. Ħatrid politiċi bħal dik tal-eks president tal-Partit Laburista Mario Vella, li llum sar chairman tal-Malt Enterprise, jew tal-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jimmy Magro, li wkoll li nata rwol ma' din l-aġenzija. Iżda l-ikbar skandlu fl-aġenzija Malt Enterprise tibqa' l-ħatra tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi, paga ta' 13,000 euro fix-xar, paga li sal-lum għadna ma nafux sarfe tal-pajjiż għax saj Mizzi qatt ma tat rendikont ta' xogħla lit-taxpayer Malti. Iżda issa għandna konferm oħra, u minkejja li Joseph Muscat baqa' jgħadda s-rasu fir-ramel għal 14-il xahar skak, in-numru ta' persuni li jinsabu mingħajr xogħol f'pajjiżna kompla jikber fl-aħħar xhur. Hekk kif din il-ġimgħa dan ġie konfermat mill-Aġenzija Eurostat. Fil-waqt li se ngħidu l-Prim Ministru Muscat wiret pajjiż bir-raba' l-aktar rata baxxa ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, l-istatistika pubblikata mill-Eurostat illum tikkonferma li Malta waqgħet lura b'żewġ postijiet biex issa tinsab fis-sitt post bl-istess perċentwal tar-Renju Unit, dak ta' 6.8%. Minaħal oħra l-Partit Nazzjonalista dejjem poġġa l-qasam tax-xogħol fuq net tal-aġenda tiegħu. Dan għaliex hemmen li pajjiżna jista' jagħmel l-ikbar suċċess jekk ikollu viżjoni konkreta dwar ix-xogħol li tinkludi d-diversifikazzjoni tal-ekonomija u l-iżvilupp ta' niċa ġodda. Għal Malta aħjar. U fuq kollox, il-Partit Nazzjonalista minn dejjem ra kif għamel u ħadem biex joħloq ix-xogħol u xogħol ta' kwalità aħjar.